In-numru ta' tfal fil-klassijiet tal-iskejjel tal-istat huwa iżgħar minn dak fl-iskejjel tal-Knisja u f'ċertu snin anki fl-iskejjel indipendenti. Il-medja ta' tfal fi klassi ta' skola primarja tal-istat hija ta' 17 il-student, filwaqt li f'tal-Knisja 25 u f'dawk indipendenti 19 il-student. ċifri simili nsibuhom fil-klassijiet tal-iskejjel sekondarji, għalkemm hawnhekk l-iżgħar klassijiet huma dawk fl-iskejjel indipendenti. Dan kollu riżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi li hemm 70,355 student fl-edukazzjoni formali mill-primarja sal-università. L-istatistika turi kif fis-sena skolastika li għaddiet aktar minn 68% tal-istudenti fil-primarja u s-sekondarja attendew skejjel tal-istat, kważi 23% attendew f'xi skola tal-Knisja u 9% fi skejjel indipendenti. 7% tal-istudenti kollha fl-edukazzjoni formali fl-istess sena akademika kienu barranin, bil-maġġoranza tagħhom ġejjin minn pajjiżi Ewropej u Afrikani. Żieda ta' kważi 2% fuq l-ammont ta' studenti barranin fuq is-sena akademika ta' qabel. Fejn jidħol studju ta' lingwi fl-iskejjel sekondarji, bl-Ingliż ikun esklus, Italjan jibqa' l-aktar popolari mal-istudenti bi biktar minn 12,000 jistudjawh. Il-Franċiż intgħażel minn madwar 6,500 u segwew il-Ġermaniż u l-Ispanjol. Kien hemm ukoll kważi 200 li studjaw l-Arbi, 80 iċ-Ċiniż u kważi 20 li studjaw ir-Russu.